Tħoss li rbaħt naqaf fiduċa l-ura jew? Ija ta' ija. Importanti ħafna, sibta naf kemm importanti l-fiduċa li tinżomma issa, għax vera biex tirbaħ għaddu ma tirbaħ, ma biex titlifa ekta. Ġifieri you have to be very, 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 very careful. Ma għazik sabiħa. How are you being careful? How are you being careful? In what you do, I'm taking care of myself. Ġifieri anka postijiet fejn mur noqgħod ħafna attent. Jien anka fil-weekend, per eżempju, għalissa, tgħidix naqbes 8-9 ta' ossja noqgħod barra. Għax id-daħos niskomdu. Għarmu naqas għad-dar, naqbu naqas sejf, sakemm nibda noqgħod, sakemm nerġa' nsib l-istruttura ġo ħajti. Dik qed nibniha wkoll, jien importanti ħafna jkoll istruttura, ġifieri wkoll pereżempju nqum filgħodu, mmur għax-xogħol, wara x-xogħol, mmur il-gym, mbagħad għandi groups li għaw immur xort tal-mosta, mbagħad indaħħal xi ħaġa, nipprova ndaħħal xi volunteer work minn palissa biex nagħmel xi ħaġa. Ħalli I have to have it full, jekk għandi ġurnat off, jien rid nippjana ġurnat off, jien mhux se nqumlek u ma nkunx naf se nagħmel, għax nibliħ, niġġenna, għax se nagħmel, fimt? Allura I need everything to be structured. Mela, tlaqna?